Il-ġeneru tal-musicals huwa wieħed b'saħħtu hawn Malta u FM Theatre hija waħda mill-kumpaniji teatrali lokali li taħdem ħafna biex inżommu ħaj. ħaġa eċitanti fuq dil-produzzjoni hija il-feel good factor li għandha. Naħseb m'hemmx tmur fejn tmur fid-dinja l-mużika tal-ABBA hija kullum kien popolari kif titfa' diska tal-ABBA isu kulħadd ikun jaf fiha u ħafna drabi it-tip ta' mużika li kienu jipproduċu għandha dal-feel good factor. U mill-esperjenza ta' 4 snin ilu għandi d-darba li niftakar kif kulħadd finalment fl-aħħar tal-produzzjoni kien ikun bil-wieqfa fuq is-siġġijiet u jċabċab mal-finale. Naħseb hemm dak l-element ta' eċitament biex terġa' tara dak l-entużjażmu fl-udjenza. Mamma Mia hija sensiela ta' mużika li kienu jipproduċu ABBA imma magħmula f'din l-istorja ta' intriċċi ta' dal-karattru prinċipali li huwa Donna li għandha tifla, Sophie, ħadd iżżewweġ u li jgħixu fuq gżira xkejkna ġewwa l-Greċja, imma ma jafux minnu l-missier. Fil-fatt la Donna u laqqas Sophie ma taf min huma l-missier u Sophie tistieden it-tliet suspettati missirijiet, ovvjament jien wieħed minnhom, biex jiġu kollha għat-tiċ tagħha mingħajr ma taf Donna u ovvjament mbagħad hemmhekk iqumu l-intriċċi kollha. Ovvjament is-sabiħ tagħha hija kif il-producers ta' din il-music poġġew kollox din l-istorja flimkien b'mużika li diġà kienet teżisti tal-grupp ABBA. Din hija time window fejn inti tista' tara ġewwa pajjiżna. Il-proċess huwa kemm xejn twil għaliex l-ewwel nett qed titkellem fuq setup ta' orkestra li huwa mmexxi minn Chris Piteri li huwa sostanzjali, huwa vast ħafna, hemm ħafna mużiċisti. U kif ukoll preparamenti għaż-żeffina u għall-kant tal-ensemble li huwa pjuttost wieħed demanding ħafna. Ġifieri l-ensemble, dak li stoltu aħna ngħidulu bħala l-korus u l-affarijiet, għandhom biċċa xogħol qiebsa għaliex qed ikantaw, ibidlu, iċaqalqu s-sett u jirrexxtaw kollox fl-istess ħin u nista' nassigurakom ġifieri li m'għandhomx minuta nifs fil-produzzjoni kollha, ġifieri minn curtain up kif ngħidu sa closing curtain. Ovvjament imbagħad barra li għandek il-karattri prinċipali li qegħdin imexxu l-istorja. Sissa l-proċess jiena għalija kull esperjenza teatrali dejjem il-familja illi tifforma għal dak il-perjodu qasir tal-provi, dawk ix-xahrej tlieta fej ikollok mix ta' ħbieb antiki u ħbieb ġodda fej kulħadd isu jsir familja għal dak il-perjodu tal-provi, allura dik għalija hija esperjenza maġika dejjem. If you change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. Iva, Mamma Mia konna għamilniha fl-2018, però darba hemm atturi ġodda, allura jisu nofsna jiena kont għamilta fil-2018, u allura nofsna diġà minnija, però in-nofs liħor atturi ġodda. Però kważi kollox huwa ġdid, il-koreografija ġdida, l-staging huwa ġdid. Se nerġgħu nagħmluh dar il-Mediterran u d-darba se nagħmluh fi Frar, l-aħħar weekend ta' Frar. Il-preparamenti jibdew minn xhur qabel, jiġifieri il-produzzjoni ilhom li bdew il-provi minn Diċembru, mill-bidu ta' Diċembru, il għaliex iddum ħafna tipprepara għal kull sekonda li tkun qiegħed fuq il-palk hemm ħafna u ħafna xogħol. Imma r-riżultat aħħari huwa wieħed spettakolari.